F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Segretarju Ġenerali tal-UHM Joseph Vella kien spjegat kif il-Union ħaddiema maqudin ma tarax biss li f'pajjiżna għandu jkun hemm tkabbir ekonomiku, iżda li jkun hemm żvilupp ekonomiku fejn titjieb il-kwalità tax-xogħol tal-Maltin. Apparti din l-idea prinċipali, b'mod konkret il-Union resqet proposti fuq 3 oqsma ewlenin għaliha: ix-xogħol, in-nisa u l-pensjonijiet. Fosthom sistemi li jaraw li t-taħriġ li jkun qed jingħata lil dawk li qed ifittxu xogħol ikun qiegħed iħalli effett fuqhom. Proposti wkoll għal tax credits għal kumpaniji li jinvestu b'serjetà fit-taħriġ tal-ħaddiema tagħhom. Saħqu fuq il-bżonn li jkun inċentivat ix-xogħol minflok li wieħed jgħix fuq il-benefiċċji. Dan jista' jsir ukoll billi l-benefiċċji jitnaqsu ftit wara li wieħed jidħol fix-xogħol u mhux f'daqqa ħalli li wieħed jaħdem ikun iktar attraenti. Mistoqsija jekk il-Union taqbilx li jittieħdu miżuri biex dawk li jaqilgħu il-paga minima jibqgħu eżenti mit-taxxa ta' dħul, Vella qal li l-Union taqbel ma' dan. Li jsir reviżjoni fejn allura il-paga minima tajjeb inkluż il-bonus, għax dina hija distinzjoni kollha li rridu nagħmlu, paga minima per se mhijiex taxxabbli, però meta żiddela magħha il-bonus hija taxxabbli. Aħna bħala Union ngħidu li din il-paga minima meta żiddela bonus iċċaqlaq il-brackets biex ma tibqax taqbada, ma għandna l-ebda problema fuqha. Dwar id-dħul tan-nisa fid-dinja tax-xogħol, il-UHM qalet li għandu jkun hemm iktar childcare centers permezz ta' public-private partnership. Hemm bżonn li nesperjenzaw ukoll tibdil fuq il-kultura u li l-family friendly measures ma jiddaħlux biss fuq il-karta. U l-problema hija għaliex aħna ħsibna li l-family friendly measures għax tintroduċihom fuq il-karta ifisser li solvejt il-problema u dik aħna rridu ninsewwa. Dwar il-pensjonijiet, il-Union qalet li fil-waqt li ma taqbilx li l-età tal-pensjoni tkompli tola, żgur li l-Gvern irid jieħu azzjoni diretta biex jara li l-pensjonijiet u l-kwalità tal-ħajja tal-pensjonanti Maltin ikunu assigurati.